Fil-jiem ta' Santa Marija kienu aktar minn 73,000 persuna li qasmu l-fliegu bejn Malta u Għawdex bil-vapuri tal-Gozo Channel li jfisser żieda ta' aktar minn 1,000 persuna mis-sena li għaddiet. Skont ċifri li kiseb One News, anke n-numru ta' vetturi li telaw fuq il-vapuri tal-Gozo Channel bejn il-11 u l-15 ta' Awwissu kienu aktar din is-sena mis-sena l-oħra. Fil-fatt dawn żdiedu b'1200 hekk kif fl-aħħar 4 ijiem ta' Santa Marija, il-vapuri tal-Gozo Channel għabbew xejn inqas minn 28,355 karozza. Is-sena l-oħra kienu aktar minn 66,000 persuna li telqu miċ-ċirkewwa Għawdex lejn l-aħħar tal-ġimgħa u din is-sena kien hemm viċin ta' 39,000 persuna li marru Għawdex miċ-ċirkewwa fl-istess żmien. Dan ifisser żieda ta' ftit iktar minn 7%. One News tkellem mal-kap eżekuttiv tal-Kamra tal-Kummerċ ta' Għawdex Daniel Borġ li spjega kif dan iż-żmien tas-sena huwa fost l-iktar wieħed bieżel għan-negozji għawċin. Qal li f'dan iż-żmien l-interdipendenza tad-diversi negozji għawċin twassal sabiex ir-rota ekonomika għawċija tibqa' ddur. Dan kien ovvjament weekend fejn ħafna nies ovvjament ilhom li jibbukjaw anki minn xhur qabel u iħalli impatt mhux biss f'dak is-settur imma f'setturi oħrajn. Tenna li minħabba li dwar li vjaġġar internazzjonali għatem min għadu mhux iħossu komdu jagħmel dan minħabba l-pandemija, il-Maltin għadhom iduru lejn il-gżira ta' Tletoljiet għal btala qasira. Qed notaw il-pattern li ovvjament anke minħabba restrizzjonijiet li qed naraw madwarna ħafna Maltin ddeċidew li jerġgħu jgħaddu l-btala tagħhom hawnhekk